Il-proġett proposta l-iżvilupp ta' torri residenzjali Town Square f'Taslima se jkun għoli 27 solar, 11 solar anqas minn dak propost oriġinarjament. Ħabru dan l-iżviluppaturi tal-proġett Town Square fl-applikazzjoni l-ġdida li resqu quddiem l-awtorità tal-ippjanar. L-iżviluppaturi kienu qegħdin jipproponu torri ta' 38 solar. F'Mejju li għadda Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar talab lill-iżviluppaturi sabiex jibdew il-proċess tal-applikazzjoni mill-bidu nett wara għal appelli separati mresqa mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi, il-Kunsill Lokali ta' Taslima u għat-Taqdiet Ambjentali li argumentaw li l-istudji dwar l-impjatt soċjali u ta' traffiku ma ġewx ippreżentati. Kelliem għal proġett Town Square qal li d-diżinn il-ġdid jindirizza b'mod kompressiv it-talba reviżjoni fid-deċiżjoni tal-appell. Qal li l-proġett se tnaqqas l-għoli tat-torri b'37 metru u se twassal biex l-impatt viżwali tal-proġett jonqos mod drammatiku. L-iżviluppaturi żidu jgħidu li minkejja li tnaqqis fis-solari, il-proġett mifrux fuq medda ta' 12,000 metru kwadru se jżomm l-istess spazji miftuħ għal pubbliku. Il-proġett Town Square f'Taslima se jikkonsisti f'159 appartament, stabbilimenti, ristoranti u ċentru kummerċjali. Bħala parti mill-proġett, l-iżviluppaturi se jirrestawraw ukoll Villa Drago, proprjetà storika fil-qalba ta' Taslima u tagħmel parti integrali mill-proġett.